Waqt li saħqet dwar il-bżonn li jkun hemm impenn kollettiv kontra r-razziżmu, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Buttigieg ħabbret li se tkun qiegħda tħabbar it-Tieni Strateġija Nazzjonali Kontra R-Razziżmu li tkompli tibni fuq ix-xogħol li diġà sar. Waqt konferenza fl-għeluq tal-programm ko-finanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea bl-isem ta' End Racism MT, Buttigieg saħqet li dan il-proġett witta triq għall-inizjattiva oħra biex jitnaqqas ir-razziżmu u minflok titrawem il-kultura favur l-aċċettazzjoni tal-multi-kulturaliżmu. Is-Segretarju Parlamentari fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru enfasizzat li l-armonija soċjali tinkiseb kemm il-darba naċċettaw l-ugwaljanza u ma nħallux lok għal diskriminazzjoni, xi ħaġa li Gvern Laburista ħadem qatih fuqha sa mill-2013. Qalet li tinsab iddiżappuntata b'kommenti razzisti u dispreġġjattivi li jippromuovu d-diskors ta' mibeda bħal dawk li nkitbu fuq il-mezzi soċjali bħal pereżempju kontra ħaddiema barranin. Insistit li l-edukazzjoni tibqa' ċavetta biex jinbidlu il-mentalitajiet. Qatt ma tajjeb illi jkollok kummenti speċjalment fuq is-social media illi jkomplu jnaffru u jkollhom sentiment razzist u għal daqstant il-ħidma tagħna bħala gvern hi nassiguraw illi noħolqu ambjent li hu aktar favur l-ugwaljanza. Id-Direttora ta' Drittijiet tal-Bniedem fih dan l-istess Segretarjat Parlamentari spiss jorganizza sessjonijiet ta' taħriġ dwar is-suġġett. Tant li matul din is-sena diġà tħarġu ma' 300 uffiċjal pubbliku u 400 uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija.